Permezz ta' fond ta' iżjed minn 100,000 euro amministrat mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. L-għaqda Fondazzjoni Wens se tkun tista' taffi l-ispejjeż marbuta mal-pagi tal-ħaddiema fost oħrajn. Dan il-fond se jikkumpensa wkoll għan-nuqqas ta' donazzjonijiet li din l-organizzazzjoni li taħdem mal-persuni b'diżabilità irċevit minħabba l-pandemija. L-amministratur ta' Fondazzjoni Wens qal li din l-għajnuna li ngħatat se tassigura li r-residenti kollha ta' din id-dar jgħixu f'ambjent li huwa sigur u jipproteġġilhom saħħithom. Din l-għajnuna kienet neċessarja minħabba il-problemi li għaddejna minnhom fi żmien il-Covid. L-għajnuna li ħadna kienet il-fuq minn 100,000 euro li ovvjament tenitna biex inkomplu għaddejjin bil-programmi tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għas-settur tal-volontarjat Clifton Grima qal li dan il-fond huwa parti minn skema li kienet imħabbra f'Ġunju tas-sena l-oħra bħala parti mill-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Żied jgħid li din l-iskema tifforma parti minn investiment ta' 5 miljun euro fis-settur tal-volontarjat, l-akbar investiment li qatt sar f'dan il-qasam. Allura hija xi ħaġa li tqawwilek qalbek għall-ħidma li qegħdin nagħmlu bħala gvern sabiex proprju nkunu ta' spalla għal dawn l-għaqdiet volontarji fejn permezz tal-għajnuna illi qegħdin noħorġu diversi skemi li qegħdin noħorġu dil-fondazzjoni benefikat minn aktar minn 100,000 euro. Il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo qal li dan il-fond qed ikompli isaħħaħ l-operat tas-settur tal-volontarjat.